Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi inawgura l-proġett ta' restawr tal-Kappella ta' Sant'Andrija fiż-Żurrieq bix-xogħol li sar fuq din il-binja tas-seklu 17 huwa sinonimu ma' din il-lokalità. Permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea mill-programm Leader qegħdin nagħmlu diversi interventi biex nisir restawr f'diversi siti ta' valur storiku. Hawnhekk ġewwa Żurrieq għadu kif tlesta dan ir-restawr tal-Kappella ta' Sant'Andrija, xogħol illi kienet jitmexxa mill-Kunsill Lokali ta' Żurrieq kofinanzjament ta' fondi tal-Unjoni Ewropea li permezz tiegħu dan is-sit storiku reġa' ħajl ħajja u reġa' kiseb is-sbuħija oriġinali li kellu. Fakkar li għal dan il-proġett ġew allokati fondi Ewropej. B'kollox saru 21 proġett ta' restawr fin-nofsinhar ta' Malta u bħalissa hemm 12 proġett ieħor li ġew allokati fondi għalihom. Is-Sindku Rita Grima spjegat li din hija waħda mill-eqdem kappelli fiż-Żurrieq. Jekk ma nagħtux każhom jitmemmru u liedna u liedna jgħidu wara l-antenati tagħna ma ħadux ħsiebhom. L-antenati tagħna ħallewna wirt kbir u għalhekk aħna b'dover li nieħdu ħsiebhom l-affarijiet. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm l-Arċiprit taż-Żurrieq.